qari qasir mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 11, nibdew minn vers 120. Bil-fidi Mosè għamel lejd u traxxix tad-demm sabiex il-qerried ta' l-ewwel imwieled ma jmissomx. Bil-fidi għaddew mill-Baħar l-Aħmar bħalli kieku minn art nixfa. Imma l-Eġizzjani meta għamlu dat tentattiv sfaw imara. Bil-fidi il-ħitan ta' Ġeriko waqgħu wara li kienu ċirkondati għal 7 ijiem. Bil-fidi Rahab il-prostituta ma ntilfitx ma' dawk li ma bdewx. Billi laqat l-ispjuni bislem. Ħajbierek il-mulej il-qari tal-kelma tiegħu. Jina xhur għaddejjin mill-Littra lill-Ebrej, it-tema prinċipali tagħha kif tafu issa hija Ġesu Kristu fl-eċċellenza tiegħu bħala l-qasis il-kbir tagħna. Dak illi bil-sakrifiċċju tiegħu innifsu għamel perfetti għal dejjem il dawk li huma imqazza. U l-awtur ridna li l-konċentrazzjoni u l-rabta kollha tagħna tkun miegħu. Għaliex aħna niddependu għal kollox fuqu kemm għal ħajja, kemm għal maħfra kif ukoll għat-tama tal-ħajja eterna. F'Ġesu Kristu l-awtur jgħid il-bidu tmiem tal-fidi tagħna. Kristjan huwa wieħed li huwa affaxxinat li huwa mixrub huwa ħabbej ta' Ġesu Kristu li jirrispondi għal din il-turija tal-imħabba divina fil-li Alla bat il-libnu kif aħna ngħidu fil-kredu niżel mis-smewwiet għalina bnedmin u għall-salvazzjoni tagħna. Kull waħda minna li aħna Kristjani sew ngħidu Ġesu ħabni u tagħli nnifsu għalija. U allura l-awtur issa wasal dal-istadju fejn jgħidilna li r-rispons xieraq għal din ir-rivelazzjoni tal-Alla, għal fatt li Alla waslilna l-Evanġelju, l-bxara tajba dwar Ibn Ġesu hija li aħna nirrispondu bil-fidi, fiduċja. U ilu issa prattikament qiegħed ħallina naraw purċissjoni ta' nies fidili mill-antik ibda minn qabel tajjeb u kull darba qiegħed jallimna xi ħaġa dwar differenti dil-purċissjoni milli naraw fil-ġimgħa l-kbira dik qed tpaxxi l-għajnejn u tħallik injurant. Imma hawnhekk għandna purċissjoni ta' nies illi l-awtur qed jgħidilna araw l-antenati tagħna fil-fidi kif irrispondew għall-istedina tagħlla, għall-rivelazzjoni tagħlla. U allura il-fidi hija espressa meta aħna nafdaw kompletament fuq il-kelma tagħlla. Xi ħaġa li hija regolari u ħanibqgħu narawha hija li dawn in-nies l-eroj tal-fidi Abel, Henok, Abram, Sara u l-bqija kollha wieġbu għall-kelma tagħlla. Din hija xi ħaġa kruċjali, xi ħaġa fondamentali. Il-fidi hija l-konfidenza bla kondizzjoni f'kull ma jgħid Alla. Dak li Alla jgħid huwa bonfatt. Għalih sa ngħid Amen. Hekk ikun. U allura la darba jiena qed nirċievi din l-istruzzjoni minn għandu, tajjeb jiena se impoġġi ħajti f'dik il-linja tajjeb biex inkun naqbel ma' Alla. Fidi strettament allura abbażi tal-fatt illi qal Alla. Jekk jien ħanagħmel xi ħaġa ħanagħmilha għax Alla hekk qalli. Alla li huwa l-istess verità. Tajjeb. Francis Asbury, pastor fl-antik jgħid imisna nistinkaw. Bħalli kieku se nkunu salvati bl-opri tagħna. Imisna nistinkaw, infatti naraw Abel, Abram, kollha għamlu xi ħaġa. Jgħidilna bil-fidi, tajjeb, Noe mwissi minn Alla bena l-arka u dan jibniha 120 sena. Nies attivi, nies illi la darba sottomettew ruħhom għall-kelma tagħlla, tajjeb, il-ħajja tagħhom allura inbidlet radikalment. U allura imisna nistinkaw bħalli kieku se nkunu salvati bl-opri tagħna u tant nafdaw f'Ġesu Kristu bħalli kieku m'għamilna ebda opri. Hija xi ħaġa elementari għal kull student tal-iskrittura. Kull min jaqra l-iskrittura tajjeb jifhem li aħna maħniex salvati bl-opri tagħna. Bebda ħaġa li nagħmlu aħna
Salvazzjoni tagħna hija miġbura totalment f'Ġesu Kristu, fl-opra tiegħu fil-li tagħlu nnifsu għalina fuq is-salib. Imma jekk ta' bilħaq aħna irċivejna din il-bxara, jekk aħna rċivejna din l-lotja tal-Alla ta' maħfra permezz ta' Ġesu Kristu, ħankunu nies attivi, nies biżla fil-modija tal-fidi. U allura għal kwalunkwe bniedem hemm żewġ modijiet. Jew it-triq tal-fidi, jew nagħmel kif jgħidli Alla, jew nagħmel kif ngħid jiena. Kif ngħid jiena issa ovvjament forsi qed temmen il-ħadd ieħor, qed temmen il-filosofija popolari tas-soċjetà tiegħek, però bażikament tnejn. Jew nemnuh u allura naġġixxu fuq il-kelma tiegħu, jew inkella aħna se nkunu imħollija biex inkampaw bl-intellett tagħna, bit-tarif tagħna, bl-istinti tagħna, kif inħoss jiena, bl-atteġġamenti tiegħi. U dak hija ovvjament hija modija mhux biss perikoluża imma fatali. Imma fatali. Alla li għamilna għandu id-dritt u tant huwa Alla ta' mħabba li difatti għalilna kif għandna nimxu qudiemu. Hija kwistjoni bejn Alla qal jew tassew għal Alla. Dik il-kwistjoni kollha. Il-Kristjan huwa bniedem li jgħid Alla qal u allura jiena se nidħol f'dik il-linja. Narfu kemm hija traġika meta nibdew nsaqsu tassew għal Alla. Il għaliex dik qed il-mistoqsija tax-Xitan meta tkellem ma' Eva. U allura għalhekk naraw il-diżastru f'din id-dinja tagħna. Il għaliex il-bniedem huwa ribelluż. Alla qiegħed jiġborna, qiegħed jirrikjamana lil innifsu permezz tal-Medjatur. Ġesu Kristu sabiex aħna ngħixu għalih u għall-glorja tiegħu. U allura minn ġurnata l-oħra għandna jridu nimxu b'tali mod u maniera li qegħdin nuru prattikament li aħna nafdaw f'Alla. Mhux fl-erf tiegħi, mhux f'dak li qed nisma' fuq ir-radio, tajjeb, mhux f'dak li jgħid dak huwa il-fattur determinanti fil-ħajja tagħna. Hawnhekk illum għandna 4 cameos, 4 ritratti ċkejkna oħra, però huma brillanti, tajjeb, illi bihom se nindunaw ukoll illi l-Kristjan illi jimxi bil-fidi huwa kuraġġjuż. Huwa kuraġġjuż. Huwa bniedem ta' qlubija li ma bħala. Ngħidu fil-Bnazzi kulħadd baħri. Fil-Bnazzi m'hemm ebda prova. Però meta n-nies ta' madwarek huma deċiżivament kontra Alla jew ma rdux jafu bih. U inti tinsab affaċċjat forsi b'diżastru jew bi provi jew qed titħabat ma' konflitti, jew forsi inti ħanejdu hekk majjar minħabba l-fidi tiegħek, jew irredikulat minħabba fiha. U frattant tibqa' lejali Alla, hemmhekk allura inti dixxiplu ta' stoffa, dixxiplu ta' kwalità. U dana illi jrid jgħallimna l-awtur dalgħodu. B'dawn l-4 eżempji mill-antik, però huma eżempji ħajjin kif aħna għandna nirrispondu għal rivelazzjoni tal-Alla. L-ewwel ħaġa, il-fidi, jekk inti ta' bilħaq temmen il-fidi taċċetta il-provdiment tal-Alla. Alla fil-ħniena u fil-ġenerożità tiegħu jipprovdilna in-nuqqas tagħna. U allura naraw kif vers 20 jgħidilna bil-fidi Mosè għamel lejd u traxxix tad-demm sabiex il-qerriet tal-primogenitu ma jmissomx. Dak il-lejl meta wara li Alla ikkastiga lill-Eġittu u lill-allat tiegħu baxar kastigi. U finalment Mosè li kien ilu jidher quddiem Farun u Farun iwebbes rasu kontra Alla u jgħid b'arroganza min huwa l-mulej biex jinobdih. Finalment kellu jinżel fit-trapp u ħalli lill-poplu tal-Alla joħroġ mill-Eġittu.
F'dak il-lejl Alla qal fadalli kastik wieħed li bih se nidrob il-Eġittu. Kull l-ewwel imwieled f'kull familja sewwek hija Eġizzjana jew Ludija, kull min huwa wieled l-ewwel se jmut. Biss dawk li joqtlu ħaruf mingħajr teba u ċabsu d-dem tiegħu mal-koxxa tal-bieb u mal-blata tal-bieb. Hemmhekk meta jiena nara d-dem l-anġlu tal-qirda jibqa' għaddej. Għalhekk ngħidu Passover. Lejd għadda jibqa' għaddej. Il-poplu li kien minaċċjat kien meddet bil-mewt Alla tom provdiment. Bil-fidi Mosè u ovvjament il-poplu Ludi għamlu lejd u traxxix tad-dem sabiex il-qerriet tal-primogenitu ma jmissomx. Infatti fil-Esodu 12 vers 7 jgħidilna illi għandhom jieħdu ftit dem u jxerdu fuq il-ħisrejn u fuq il-blat tal-bibien tad-dar u li jikluħ fihom. Alla tom istruzzjonijiet dettaljati x'għandhom jagħmlu dak il-lejl. Tom eżattament x'għandhom jagħmlu. Tajjeb, u allura l-poplu irrisponda bil-fidi. Id-dem ta' ħaruf sempliċi annimal fih innifsu ma kien fih ebda poter jew ebda qawwa illi jirrestrinġi lill-anġlu qerriet biex ma joqtolx l-ewwel imwieled vera. Però nibdew nifhmu meta naraw illi n-nies applikaw id-dem dak kien qatt ta' fidi li wassalhom għall-ubbidjenza. Meta nitkellmu dwar fidi hija dejjem fidi illi tirriżulta f'ubbidjenza. Ubbidjenza għad-direttiva t'Alla u għall-wegħda t'Alla. Kapitlu 12 vers 13 tal-istess Esodu jgħidilna li d-demm ikun għalikom bħala sinjal fuq id-djar fejn tkunu u malli nara d-demm jien naqbiskom u ebda ħsara ma tiġi fuqkom biex teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Alla tom weda u dik il-weda infatti żamma. Kull fejn kien hemm id-demm applikat mal-bieb tajjeb l-anġlu ma missomx. Issa dan il-provdiment seta instema irrelevanti għan-nies. Seta instema strab. Kif għandu x'jaqsam? Illi bieb imċappas bid-demm u il-protezzjoni tagħna biex il-kbir fil-familja ma jmutx. U dan huwa l-Evanġelju. Pawlu infatti jitkellem dwar il-bluwa tax-xandir. Kif jista' jkun illi bniedem Ġesu ta' Nazaret, illi miet fuq il-Kalvarju, illi jiena qatt ma rajtu, qatt ma ltqajt miegħu personalment. Tajjeb, illi bil-mewta tiegħu meta jiena għandi d-demm tiegħu applikat għal ruħi, tajjeb nirċiev il-maħfra minn Alla u l-garanzija ta' ħajja eterna feliċità ma' Alla. Kif jista' jkun? Il-Vanġelu jidher bluwa, għan-nies jidher bluwa. Però għalina li nemmnu Kristu għal-qawwa t'Alla u l-erf t'Alla. U l-erf t'Alla. Nistgħu nimmaġinaw il-lut dak il-lejl drammatiku fejn kienu magħluqin fid-djar tagħhom u għadhom kif ċabsu il-demm mal-bieb, id-demm għadu frisk, għadu qiegħed għattar, għadu qed iċarċar mal-bieb u forsi xi wħud minnhom qed ikidmu difrehom u jinsabu anzjużi u inkwetati min jaf se jiġri min jaf. Però xorta waħda għalkemm forsi ħassewhom daqsxejn skonfortati l-anġlu tal-qirda baqa' għaddej ma messomx. Irrid tkun tagħmlu distinzjoni bejn emozzjonijiet u fidi. Fidi hija meta jiena nibbaża l-azzjoni tiegħi fuq il-kelma t'Alla nobdieħ. Inħossni kif inħossni ma importanix. Importanti. Illi aħna nkunu ċerti illi qegħdin nimxu fuq l-ordni t'Alla. Il-kelma tiegħu hija l-warrant. Hija l-awtorizzazzjoni għal kull azzjoni tiegħi. Dak kien avveniment storiku fejn Alla wera il-fidwa tiegħu difatti l-għada tal-Eid, l-ewwel Eid,
storiku, il-poplu ħareġ mill-Eġittu bħal armata bl-ordni. Ħarġu, Alla ridhom illi dak il-provdiment tiegħu meta hu proteġihom mill-mewt. Jibqgħu jiftakruh festa annwali. Alla tom 7 festi infatti. F'kalendarju liturġiku u din kienet naħseb jiena l-festa l-aktar famuża u l-aktar popolari tagħhom. Il-festa tal-Eid. Il-festa tal-Eid. Fejn kienu jimmarkaw għalkemm kienet ħabtet bejn Marzu u April tagħna, fil-kalendarju ludi kienet l-ewwel ġurnata tas-sena għaliex hemmhekk il-poplu kien mifdi. Għalina llum il-ġurnata l-Eid niċċelebrawh kontinwament. U dan huwa sabiħ. Il-fatt li aħna nifmu illi dak li ġara fi żmien Mosè huwa rilevanti għalina, għax Pawlu jgħid fil-Korintin jgħid illi ukoll Kristu li huwa l-Eid tagħna, li huwa l-ħaruf tal-Eid tagħna, huwa is-sagrifikat għalina. Qabel qatlu min jaf kemm il-elf ħaruf biex ħadu d-dem tiegħu u ċabsuh mal-bibien, issa ħaruf wieħed bħalma qal Ġwan il-Battista araw dan huwa l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi id-dnub tad-dinja. Kristu huwa sagrifikat għalina, għalhekk mela ħanamlu l-festa mhux biħmira qadima, lanqas bil-ħmira tal-ħażen u tad-deni, imma bil-ħobż bil-ħmira tas-safa u s-sewwa. Kemm sabiħ il-festa tagħna hija festa kontinwa. Bil-konverżjoni tagħna l-qudiem qegħdin niċċelebraw din il-festa tal-Eid. Alla iwedna illi ma jmissniex, illi ma jqridniex minħabba l-fatt illi il-ħaruf huwa maqtul. It-tieni stampa li rridkom tikkonsidraw insibuha f'vers 29 fejdina bil-fidi, notaw kull darba bil-fidi, piste, kull darba tgħidilna illi il-konkwisti tagħhom, il-rebħiet tagħhom, il-vittorji tagħhom, kollha bil-fidi. Bil-fidi għaddew mill-Baħar l-Aħmar bħalli kieku minn art nixfa. Ma l-Eġizzjani meta għamlu dak tentattiv sfaw imarqa. Tixtiequ kontu tgħixu dakinhar u tgħaddu minn dan il-baħar u fuq kull naħa fuq il-lemin u x-xelluk għandkom dan il-ħajt likwidu. Mhux ħajt li tista' sserraħ, imma kiddaħħal idejk tibqa' għaddejja ġol l-ilma. Immaġinaw l-qawwa tal-Alla, l-omnipotenza tal-Alla, l-istess wieħed illi ħalaq smewtu l-art, il-baħar, u kull ma fihom kapaċi jagħmel b'dawn l-oġġetti tiegħu kull ma jrid u kull ma jogħġbu. Maħniex ħanaqgħu għar-radikolu ta' nies liberali li jgħidu dak taf kif għaddew mill-Baħar l-Aħmar, tant kien baxx laħ il-Baħar l-Aħmar, tant kien baxx li bdew għaddej mill-irqajja fejn dana tifhem. Però mbagħad weġibni għal fatt il-karrijiet tal-armata ta' Farawni kif eru f'daqshekk ilma. L-aħjar illi nilqgħu il-xhieda biblika għaddew mill-Baħar l-Aħmar bħalli kieku minn art nixfa għax Alla fetaħ triq fil-baħar, ma l-Eġizzjani meta għamlu dak tentattiv sfaw imar. Naraw id-differenza fir-riżultati. Vera l-Lut għaddew għax il-Mosè qalilhom tinkwetawx iqfu. Waraw is-salvazzjoni li Alla ħaddem għalikom illum għax dawn l-Eġizzjani m'intomx tarawhom qatt iżjed. U difatti il-poplu għadda bil-fidi l-istess Alla li fetaħ il-baħar kontra l-liġijiet tal-natura, kontra l-liġijiet tal-gravità, tajjeb, dak il-liġijiet Alla għamilhom u Alla kapaċi jissospendihom u jagħmel bihom li jrid. Il-nies għaddew għax ħafdaw f'Alla, però imbagħad l-Eġizzjani bil-arroganza u bil-gburija kollha tagħhom fil-militar kbir tagħhom meta għamlu stess attentat sfaw imara. Tnejn provaw jgħaddu, dawk li għaddew bil-fidi għaddew sikurament għanħa l-oħra. Dawk illi għaddew bil-preżunzjoni ta' qalbhom
sfaw disfattisti. Salvazzjoni hija permezz tal-fidi. Hawnhekk għandna stampa il-fatt tal-esodu u l-sim tal-baħar min-naħa għall-oħra għandna stampa sabiħa tas-salvazzjoni tagħna x'vera. Fatti Pawlu jgħidilna rridkom kunu tafu li missirijietna dawn il-lut li għaddu mill-baħar huma missirijietna fil-fidi. Emnu fl-istess Alla li nemnu fiha aħna. Missirijietna għaddew, kienu taħt isħaba, għaddew mill-baħar, kienu mamdin f'Mosè. Kellhom dil-fiduċja f'Alla li isalvhom. Il-fidi bija laqgħu il-weda divina. Il-weda divina ta' protezzjoni u ta' emanċipazzjoni minn periklu fatali. Rajni l-istorja dal-aħħar. Fejn fuq naħa kellhom il-xatt tal-baħar, tajjeb, fuq naħa kellhom l-armata u ma jisum marsusin u ma jafux sebdu jagħmlu. Alla wera lilu nnifsu bħala salvatur. Għal darbohra in-nies ħarġu rebbieħa għaliex ikkonsidraw il-warrant tal-fidi tagħhom, il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla. Hemm irridu inserħu il-ruħ tagħna. Samuel Rutherford li kien jgħix fis-seklu 17 għandu dis-sentenza sabiħa ta' min jirrifletti fuqha. Il-fidi tiegħi jgħid ma taf bebda sodda biex torqod fuqha ħlief l-omnipotenza. Il-fidi tiegħi ħatorqod fejn ħatorqod imma. Fuq Alla li huwa omnipotenti. Bħalma ġisimna inserħuh għal 7-8 sigħat kuljum fuq sodda. U sa fejn nafjien dik is-sodda qatt ma taqabina x'vera. Hija sodda illi tilqana, tilqa l-peace kollha tagħna. U aħna mistrieħa fih. Dan Rutherford jgħid li l-fidi tiegħi ma taf bebda sodda biex torqod fuq ħlief l-omnipotenza. Mistriħin fuq Alla omnipotenti bħalma jitmossa u taħtna hemm il-ġwenħajn eterni tiegħu. Mistrieħa fih. Ħanaddu għat-tielet stampa fejn naraw kemm sikwit il-fidi tagħna tidher bela. Tidher quddiem in-nies nidhru qisna ċwieċ. Qisna stupidi. Dan jidher l-aħjar f'din il-ġrajja illi ralna ħuna Joseph tal-għodu. Fejn wara l-qasmu l-Baħar l-Aħmar tajjeb qudiemhom kellhom dan l-ewwel xkiel serju. Belt kbira, fortifikata immensament, illi deret irreżistibbli. Deret illi min jista' jeleb belt bħal din. B'dawk is-swar godlija tagħha. U frattant, Alla qed jihom istruzzjoni u qatt ma nisimgħu illi l-poplu saqsa, jew il-poplu ilmenta, jew il-poplu iddubita, ma sempliċement Alla kellem lil Ġoswa, il-kap, il-mexxej tal-poplu Iżraelita, tajjeb, u dak li qal Ġoswa in-nies obdew. Hawnhekk għandna stampa sabiħa tal-fatt li qegħdin naraw in-nies qegħdin iduru mal-belt darba kuljum. U mbagħad idoqqu trombi bil-qrun tal-botbot. U għadda l-arka tal-mulej. Alla preżenti fosthom. U mbagħad is-seba' jum iduru 7 darbiet. Dak il-jum fejn kollhom bżonn kollhom l-enerġija friska biex jiġġieldu, tajjeb Alla ejjihom apposta daru 7 darbiet fil-ġurnata. Imbagħad għajtu u l-ħitan is-swar, immaġinaw is-swar forsi jixbħu lil dawn is-swar li għandna tal-kottonera u tal-belt. Illi waqgħu il-barra, is-swar imbesqu l-barra. Turija kif Alla kienet jaġixxi favur tagħhom. Baqgħu jirrepetu dan l-eżerċizzju
assurd tagħhom. Nistgħu nħadmu daqs l-immaġinazzjoni tagħna u forsi kien hemm is-soldati fuq il-swar ta' Ġeriku qegħdin jaraw u jgħidu dawn x'bol huma, x'qegħdin jagħmlu, x'qegħdin jagħmlu bil qegħdin iddoqqu trombi mingħajr ħajrbħulna. U prattikament hekk nidhru għan-nies tad-dinja. Bil-erf kollu tagħhom. Però min huwa ta' bil-ħaref? Dak illi jobdi lill-Alla. Kif nistgħu nobduh lill-Alla? Bil-fidi. Bil-fidi. Meta aħna nirreżistu il-paganizmu u l-ateizmu u l-materjaliżmu tas-soċjetà tagħna, ħandaħħu n-nisbina vera. Meta jiena ngħid inkun ma' sħab u ngħid li l-evoluzzjoni hija ħrafa, tajjeb, ovvjament se nsir l-oġġett tar-redikolu tagħhom. Se jitqobija. U jgħiduli l-xjentisti kollha din affatt stabbilit u jgħidilhom le fil-bidu Alla ħalaq is-semawwiet u l-art. Kull ma hu ħalqu Alla, ma ġiex b'kombinazzjoni, ma ġiex mix-xejn jew b'koinċidenza. Qed ħansiru allura l-oġġett tar-redikolu quddiem id-dinja. Frattant Pawlu jgħid li aħna nwaqqgħu l-argumenti vera jew le. 2 Korintina 10 vers 4. L-armi tat-taqbid tagħna mhumiex tal-ġisem. Fi żmien Ġoswe Alla iva ikkmandhom biex jaqbdu s-sejf u l-lanza u jiġġieldu u jesterminaw dan il-popli, 7 popli li kienu estremament ħażiena u korrotti. Meta Alla wassal il-poplu Ludi biex jokkupa l-art li huwa wieħed l-Abraham, Iżak u Ġakob, dawk il-popli kienu ta' bilħaq imħassra. U Alla rrid jeqridhom kien ilu jissapportihom 400 sena. Fi żmien Abraham għallu nislek se jkun stranġier fard barranija il għaliex id-dnub tal-Ammurin wieħed minn dak il-popli għadu mhuwiex komplut. Meta wasal l-waqt, bħal meta għandek frotta misjura fuq is-siġra dik is-frotta misjura ta' u Alla hekk beda biex jiġġudika il dawn il-popli. Dakinhar it-taqbid kien fiżiku bl-armi tal-lanza u tarka u kollox. Pawlu hawnhekk se jgħidilna li l-arma tat-taqbid tagħna mhumiex tal-ġisem, iżda huma qawwijin permezz tagħha biex iġarfu l-fortizzi. Le, ma nebda permess illum illi naqbdu s-sejf. Pietru prova jaqbad is-sejf biex jiddefendi lill-mgħallem tiegħu. U Ġesu qallu poġġi dak is-sejf lura fl-għan tiegħu x'mi jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Il-mandat tagħna huwa differenti llum. U għalhekk aħna kwalunkwe kontra kull violenza, kontra kull inkwiżizzjoni, kontra kull kruċjata, le. L-armi tagħna mhux tal-ġisem. Imma huma qawwija permezz tagħha biex iġarfu l-fortizzi. X'fortizzi huma? Billi waqqgħu l-argumenti. U kull gburija li tolli l-anfisha kontra t-tarif tagħha. Waħda minnhom, pereżempju l-evoluzzjoni biex nwarbu lil Alla l-kreatur tas-sema u l-art, ngħidu li kollox ġie b'kombinazzjoni. Biex xejn. Ma sax nifhmu ma hekk ġara. Ma kemm aktar raġuni, mhux biss huwa raġonevoli, illi ngħidu fil-bidu Alla li huwa etern ħalaq is-semawwiet u l-art. Inwaqqgħu l-argumenti. Meta aħna niltaqgħu madwar mejda biex nitolbu lil Alla, biex nitolbuh u ninterċidu għan-nies ħbieb tagħna, qraba tagħna, biex Alla imissilhom qalbhom jiġbidhom lejh, jagħtihom id-dawl tal-Vanġelu, għanissa d-dinja nidrupoloh. Vera jew le. Però għal darb'oħra qegħdu nużaw armi spiritwali. Meta aħna nxandru l-Vanġelu, meta aħna nfusna nafu li n-nies għandhom qalb tal-ġebel, li huma mejtin fit-tnubiet u fit-trasgressjonijiet tagħhom u li mhumiex kapaċi jirrispondu għall-Vanġelu. Bħalma Lażru ma kienx kapaċi jirrispondi għas-sejħa ta' Ġesu, fih innifsu ma kienx kapaċi. U forsi Ġesu
meta kellem katavru ġoħar, forsi der iblaħ qudiem in-nies. U naraw għal darb'oħra il-konkwista tal-fidi. Għalfejn inxandru l-Evanġelju għax nemmnu f'Alla omnipotenti li kapaċi minn qalb tal-ġebel jaqlibha f'qalb tal-laħam li tħoss li tirrispondi għalih. Jim Simbala, pastor fin New York, meta kien għadu żagħżugħ u kien għadu mhux Kristjan, kien plejer tal-baseball famuż ħafna. Jgħidlek, aħna rridu nikkontrollaw il-mappa ta' ħajjitna u nkunu nafu kollox minn qabel. Iżda l-fidi hija kuntenta meta tkun taf li l-wegħda ta' Alla ma tistax tfalli. Infatti, dan hu proprjament l-eċċittament fil-mixja tagħna ma' Alla. Mixja tagħna ma' Alla hija proprjament bħal l-Iżraeliti li qed iduru ma' belt inespjunabbli, belt li ma tistax toħodha. Tant hija armata u qawwija. U ma kinux jafu. U Alla ddirġihom pass x'għandhom jagħmlu, pass x'għandhom jagħmlu. Sakemm finalment Alla farrak il-ħitan tal-belt hekk li setgħu joħduha faċilment. Ir-raba' stampa turina kif bil-fidi isalvaw l-aħjar mid-dinbin u l-ar mid-dinbin. L-ar mid-dinbin. Jaħasra meta ngħidu kif jista' jkun salva dak tant għandu passat ikraħ. Tant huwa korrott. U hawnhekk l-awtur ġibilna l-każ ta' mara midimba prostituta. L-imam bda kontra l-kuxjenza tagħha, lesta li tbieħ li anfisha. Rahab mhux biss kienet prostituta, ma kienet ukoll kananija. Kienet mara pagana f'belt Jericho, notorja għal perverżjonijiet tagħhom. X'kienu jivvintaw? Kienu jivvintaw, id-deni kienu jivvintaw. Pereżempju nafu, mhux mill-Bibja minn dokumenti oħra, illi meta kienu jibnu belt biex bħala good luck, għal-jom good luck, għana nafu l-luck ma teżistix. Kienu ipoġġu trabi ħajjin ġo ġarar tal-fuħħar u jqeduhom fil-ħajt tal-belt u jkaħluhom. U llum mhux l-istess jagħmlu n-nies meta jagħmlu l-abort. Ġifieri meta tkażawx bniedem ilu li jivvinta l-ħażen u għadu jivvintaħ sal-lum. Meta inti ora smajt b'Alla, taf li hemm Alla, però m'għandekx fiduċja fih, il-kelma tiegħu se twarraba. Se twarraba. Frattant Rahab, prostituta, pagana, tajjeb. Meta semat, bludit, semat rapport minant in-nies x'qed jiġri. Illi Alla kien fetaħ art, fetaħ triq fil-baħar. Xi ħaġa li kienet ġrat riċentament. U l-popli Kananin bdew jisimgħu dan l-avveniment straordinarju u uniku. Tajjeb, din il-mara daħlet f'qoxrita u qalet dan huwa Alla veru. Kienet temmen bħal bqija tan-nies illi il-poplu ludi attwalment u realment għadda minn ġo nofs il-baħar minnaħa għall-oħra. Għaliex għax Alla kien favorihom, Alla fetħilhom din it-triq. U allura meta Ġoswe bagħat il-żewġ spjuni żgħażagħ biex jitkixfu l-belt qabel jattakkawha. Iltaqat dawn il-żgħażagħ daħlu għandha u qalet il dawn l-irġiel jiena naf li l-mulej tagħkom l-art.
mhux sejti tajjilkom diġà. Tant hija xi ħaġa deċiża. U li l-biża ta' isimkom waqa' fuqna. U li dawk kollha li jagħmlu fil-pajjiż tilfu l-ħila qudiemkom għax aħna smajna kif il-mulej nixxef l-ilma tal-Baħar l-Aħmar qudiemkom meta ħriġtu mill-Eġittu u x'għamiltu liż-żewġ slatin tal-Ammurin li kienu naħa l-oħra tal-Ġurdan, il-Sihon u l-Og li intom tiltuhom ridtuhom għal kollox. U ma nismajna dan tajna qalbna u ebda ħila ma baqgħet f'ħadd iżjed minħabba fikom għax il-mulej Alla tagħkom u Alla fis-sema minn fuq u fl-art minn taħt. Għalhekk issa nitlobkom aħelfuli bil-mulej la darba jien imxejt tajjeb magħkom għax laqathom għandha ħbietom tajjeb ħbietom is-soldati tas-sultan li ġew biex jarrestawhom. Intom għandkom timxu tajjeb ma' dar missieri u għatuni sinjal tas-sewwa tagħkom. Dil-mara ma kellix Bibbja. Ma kellha xejn. Sempliċement semat l-għajdut illi dawn in-nies għadhom kif qasmu l-baħar u għaddejjin minn konkwista l-oħra. U allura Alla tagħhom ċertament u Alla tas-sema minn fuq u fl-art minn taħt. U kontra kull mistennija hi preferiet illi tidentifika ruħha ma' dawn in-nies li ma kienx tafhom. Hemm fidi. Kella fidi kbira, żgħira, ġabu nnifsu isemmija ma' Abraham, issa jekk il-Lut għandhom l-ikbar stima u reverenza l-missierhom Abraham. Ma' Abraham ġabu isemmi lil Rahab, kapitlu 2, vers 25 tal-ittra tiegħu. Hekk ukoll Rahab, il-mara tad-dnub jew aħjar il-prostituta, mhux blopri kienet ġustifikata meta laqat il-messaġġiera u telqithom minn triq oħra. Hawn hija l-qofol ta' kollox. Rahab mal-bqija tan-nies semat illi Alla kien favur l-Iżraeliti u kienet jiftilhom dik triq mill-baħar u jmexxihom u kollox. Ħareġhom mill-Eġittu mill-jasar. Però meta ġiet għassiw in-no u għandha da' żewġ messaġġiera, da' żewġ spjuni u riedet allura illi hi tkun magħhom, ħbietom, tellathom fuq il-bejt, ħbietom bil-kittien. Meta ġew is-soldati saħansitra gidbet. U qaltilhom iva ġew għandi però issa telqu. Jekk tmorru warajhom hemm ċans li tilħquhom. Mentri n-nies iż-żewġ irġiel kienu fuq il-bejt moħbijin. Alla ma approvax il-gidba tagħha. Forsi l-unika mod kif setet b'dara mal-ħajt bil-moħħ pagan tagħha kienet illi tikteb. Però ġabu qed jara f'hemmhekk illi meta laqat il-messaġġiera u telqithom minn triq oħra għenithom identifikat ruħha magħhom, ifisser illi hi riedet u xtaqet u xenqet għall-istess Alla tagħhom. Rahab allura ma ntilfitx ma' dawk li ma bdewx billi laqat l-ispjuni bislem. Għal darba oħra naraw il-Rahab darba mara waħda għafu li kienet mara mill-ar, moralment, kienet mara mill-ar, però aġixxiet fuq rapport dwar Alla. U x'inhu għall-Bibbja? X'inhi għall-Bibbja pratika? Hija rapport dwar Alla. Bibbja tarafna min hu Alla u x'għamel favur anke l-edewwa tiegħu. Aħna nfusna. Mhux vera. Rahab kienet taf ftit, però dak il-ftit għamlet differenza. Dak il-ftit għamlet differenza. Nistgħu ngħidu li kellha fidi żgħira, falla kbir. J.B. Phillips li kien anke traduċa għamel traduzzjoni tal-Testament il-Ġdid pjuttost popolari. Jgħidlek, jekk għandek Alla żgħir, ma jmissikx tafdaħ. Jekk għandek id-dubju Alla x'vera ħalaq ismewwitu l-art, jew x'vera li fetaħ il-triq fil-Baħar l-Aħmar, jew x'vera li qajjem il-Ġesu minn belli mwiet. Għandek Alla żgħir. U Alla taf intajtu inti ta' Alla, Alla veru, Alla infinit.
fl-omnipotenza tiegħu. Allura jekk għandek Alla żej ma jmisslikx tafdaħ, biss Alla l-veru, is-sovran supremu kbir, Alla mimli mħabba u fideltà, Alla li jafu jista' kollox, Alla qaddis tal-Iskrittura jixraqlu l-afdar tagħna. L-eroj tal-Ebrej kapitlu 11 dawn in-nies li qegħdin nikkonsidraw kienu jafu lil dan Alla. U minħabba fekk fdawh tant kompletament. L-istess għandna nagħmlu aħna x'vera. Aħjar ikollok fidi żgħira falla l-ħaj u veru Alla Trinità milli jkollok fidi kbira falla li vvintajtu għalik innifsek. In-nies mod ġenerali jikkuntentaw ruhom billi jivvintaw Alla li huwa komdu għalihom, li jistgħu poġġu fin-niċċa, li jistgħu jerfgħuh fuq bħala vara u jdawru fejn jridu huma. Tifhem, dan mhux Alla vera. Alla vera huwa fis-smawiet u dan huwa Alla li jeħtieġ li nkunu nafu. David fuq is-sodda tal-mewt tiegħu qiegħed imut raġel xwejjaħ, isejjaħ il Salamun ibnu u jgħidlu fl-ewwel Kroniki 28 vers 9. Jgħidlu u inti ibni Salamun għaraf lill-Alla ta' missierek. Fi klima kun nafu lill-Alla. Li dwaru jiena għannejt is-salmi tiegħi. Illi min għandu għandi l-maħfra wara li għamilt l-arkażijiet tiegħi ma' Batseba u l-bqija. Għaraf l-Alla ta' missierek, għaqdih b'qalb sħiħa u bruħ riedja, bruħ ta' rieda ferma. Għax il-mulej jifli l-qlub kollha jaf x'nu għaddej ġifieri ġo fik. U jifhem kull tiswir tal-ħsieb. Jekk tfittxu, aħallik issibu. Iżda jekk titilqu, jarmik għal dejjem. Alla u Alla ta' kelmtu. Għandna l-weda minn għandu jekk għandna nfittxuh b'qalbna kollha u jippremjana. U dan huwa Alla li rridu nkunu nafu. Fil-każ tagħna għandna dawn l-eżempji ta' nies li juruna kif għandna naġixxu ma' Alla, kif għandna nimxu miegħu, tajjeb? Però bażikament rridu nifhmuha din il-fidi tagħna hija ġenwina kif fidi f'ibnu Ġesu Kristu. Meta darba point blank in-nies saqsew il-Ġesu. X'għandna nagħmlu biex naħdmu l-emejjel t'Alla? U Ġesu qalilhom dan hu l-emil t'Alla li intom temnu f'dak li bagħtu. Alla jridna li l-ħarsa il-fissazzjoni ta' qalbna tkun f'ibnu Ġesu Kristu. U allura hemmhekk illi l-afdar ta' qalbna ħajkun fuq il-weda ta' Alla magħmula fi Kristu Ġesu. Per eżempju Ġesu qal fi Ġwanna 5 vers 27 tassew ngħidilkom min jisma' kliemi u jemmen f'dak li bagħtni għandu il-ħajja eterna. U ma jiġix għal kundanna iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Dik hija l-weda, dik hemmhekk għandna l-warrant tal-fidi. Għaliex għandi nemmen jiena għax hemm din il-weda. U Alla ma jiksirx il-weda tiegħu. Alla huwa fidil għal patt tiegħu. Min jemmen fija jgħid Ġesu għandu l-ħajja eterna. Alla kellu dan l-istess messaġġ matul iż-żminijiet. F'Iżajja 45 vers 21 m'hemmx Alla ieħor għajri, Alla ġust u Salvatur. M'hemmx ieħor ħliefi. Bieħ qed nisma' dibattitu bejn Rabbi Ludi u apologista Kristjan. U il-Rabbi Ludi beda jgħid li hemm li trid jekk inti temmen u tajjeb, però li ħalli liberu li nemmen flima għall-arrit, rabbi liberali għall-axħar. Però hija tant popolari llum, tant popolari, għal-kem jiena nemmen il-kontra l-temmen inti. Xo qed ngħid tajbin. Alla u qed jikkontradixxi dal-ħsieb. M'hemmx ieħor ħliefi, m'hemmx Alla ieħor ħliefi.
Duru lejja u kunu salvati, truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemmx ieħor. X'Alla hu dan huwa Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob. Għalina llum ġurnata huwa Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Alla li qajmu mbelli mwiet li Ġesu sabiex jurrieħ bħala prinċep u salvatur. Vance Havner jgħid li jekk inti Kristjan m'intix ċittadin ta' id-dinja li qed tipprova tasal il-ġenna, dan huma r-reliġjoni tad-dinja. Għandek in-nies tad-dinja li qegħdin jippruvaw bl-isforzi tagħhom jaslu l-ġenna jew l-idea tagħhom tal-ġenna. Vance Havner jgħid le, jekk inti Kristjan m'intix ċittadin ta' id-dinja li qed tipprova tasal il-ġenna, aktarx inti ċittadin tas-sema li tinsab għaddej minn id-dinja. Għaliex għax is-salvazzjoni hija l-emil tagħna favur tagħna. Għax sentenza ta' bilħaq sabiħa u sublimi nsibu fi Iżajja fejn il-profeta jgħidlu omulej int għamilt għalina emilna kollu. Il-fidi tagħna minn hemmhekk tibda. Meta aħna nistrieħu, meta aħna nafdaw, Ġesu Kristu nħarsu lejh u naraw fih it-tama esklusiva tagħna għall-ġenna. Charles Hodge jatina eżattament x'inhu Kristjan. Allura, x'inhu Kristjan? Jgħidilna li Kristjan huwa wieħed li jaraf lil Ġesu bħala l-Messija. Jaf Ġesu bħala il-Kristu, il-midluk tal-Alla, il-profeta mibgħut minn għand Alla biex jgħaddilna l-kliem tal-ħajja, il-sultan biex jirrenja fuqna għal ġid tagħna stess, il-qasas il-kbir biex jiksbilna maħfra minn għand Alla permezz tas-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. Kristjan huwa wieħed li jaraf il-Ġesu bħala l-Kristu, bin Alla l-ħaj, bħala Alla manifestat fil-laħam. Rridu naffermaw din. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem bħalna f'kollox. Realment bniedem. Li kellu tad-demm u l-laħam bħalna. Li ħobna u miet għal-fidwa tagħna. Il-mewt tiegħu ma kienx kombinazzjoni qed jgħidilna hawnhekk. Ma miet speċifikament biex jixtrina għal Alla, il-miksubin ta' Alla. U hekk u tant affettwat b'sens tal-imħabba ta' dan Alla inkarnat li huwa imbuttat biex jagħmel ir-rieda ta' Kristu ir-regola tal-ubbidjenza tiegħu. Hawn se nurruha l-fidi tagħna fi Kristu. Meta nagħmlu r-rieda tiegħu u Kristu qal, Kristu afferma l-liġi ta' Alla, Kristu interpreta tajjeb u jgħidilna li kull min iwarrab liċken minn dawk mandamenti jissejjaħ l-inqas fis-sal ta' smawiet. Imma min jagħmilhom u jobdihom da jissejjaħ kbir fis-sal ta' smawiet. U allura il-Kristjan jagħmel ir-rieda ta' Kristu ir-regola tal-ubbidjenza tiegħu u l-glorja ta' Kristu il-għan kbir li għalih jgħix. Għalfejn qed ngħix, għalfejn qed ngħix jiena. Bħala Kristjan irrid ngħid jien qed ngħix għas-sebħ għall-fuħrija ta' Kristu illi ta' ħajtu għalija. Dak huwa l-bidu tal-fidi li allura mbagħad minn ġurnata l-oħra rridu iva nderru lil nfusna biex l-Alla nafdawh f'kull qasam. Sew qegħdin insofru mart fil-familja, sew qegħdin insofru diżappunti minħabba t-tfal tagħna, konflitti u x'inhu? Ġesu jgħidilna li Alla li għasfur tal-bejt ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Kemm aktar juħsib lilkom. U ma naħsibx li tkun għaqal għalina jekk naslu biex ngħidu li ħaġa Ġesu miet għalija u ħafir l-dnubieti, però mbagħad ninsab it-tensjonat, ninsab imtertaq, ninsab qed nuri illi bħalli kieku jiena ninsab fil-kontroll ta' ħajti. Jew qed nipprova jien Alla. Jiena l-proprjetà tiegħu. Xtrani huwa għalih innifsu. Ġismi u ruħi. U allura bil-fidi rridu ngħidu li jiena rrid noffri l-ġismi bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla sabiex naraf x'inhi r-rieda tiegħu, dak li huwa aċċettabbli, dak li huwa nobli, dak li huwa tajjeb. Fajn. Amen.